Ktieb li jirrakkonta l-istorja ta' strada stretta li tmur oltre minn sempliċement post assoċjat mal-prostituzzjoni. Fost ħafna affarijiet jinkludi l-perspettiva ta' dawk li għexu u ħadmu f'din it-triq u oħrajn li messew magħha. Mal-awtur tal-ktieb Giorgini żurna postijiet differenti assoċjati ma' strada stretta li jitkellem dwarhom il-ktieb tiegħu, fosthom Strada San Giuseppe. Ir-rabta ta' dit-triq hija il għaliex tisseħ id-demb ta' strada stretta biex ngħidlek. Jisimha Strada San Giuseppe, ngħidula triq tal-Franċiżi aħna tal-Belt u kien fiha nies, in-nies kollha ħafna minnhom anzi li kienu jaħdmu strada stretta. Dak iż-żmien il-kultura tal-prostituzzjoni kienet ħafna aċċettata, tant li f'din it-triq familji tal-affari tagħhom u prostituti kienu jgħixu ħdej xulxin, kollox għaddej qisu xejn mhu xejn. Di Strada Sant'Anna li tiġi bidriet eżatt it-triq tal-Franċiżi, l-Ingliżi kienu ħarġu ordinanza li hawnhekk Strada Sant'Anna u Strada Fontana biss seta' ssir prostituzzjoni. Il-prostituzzjoni fit-triq Sant'Anna kienet permessa bil-liġi. Meta Baħri kien imur ma' prostituta f'din it-triq u jlaqqat xi marda, din kienet tiġi identifikata mill-istess Baħri u tingħata il-kura mill-Ingliżi. Bejn l-1920 u l-1930 il-każi ta' prostituzzjoni kienu irdupjaw. Strada stretta, it-sekka li minna ta' kuljum għal bosta snin kienu joħorġu gelgul ta' liri. Id-domanda kienet għal-Baħrin li kienu jkunu l-om xhur sħaħ fuq il-baħar, jidħlu bil-bwiet kollha flus u jaħarquhom. L-Ingliżi magħrufin li jaħarquhom. Fil-fatt kienu ġieli jmorru jixtru pereżempju par żarbun, jew ġilek, jew qmis u jiġi jgħidlek isma' tini 4 birra tiegħu. Silver Horse u The Blue Peter Bar huma tnejn mill-ħafna kemm sejħa music halls li lura fis-snin kienu fiċċija mill-Baħrin. F'dan tal-aħħar kien ipoġġi wieħed popolari jgħidulu Bobby tal-pjanu li kien idoq bil-widna. Bar oħra popolari kien hemm Carmen Bar, Smiling Prince u Splendid Bar. Xorb, mużika u nisa sa tard bil-lejl. Għalkemm f'ċertu bars ma kienx permessa l-prostituzzjoni, dak li kien jiġri barra ħadd ma kien iwaqfu. Iżda strada stretta ma kienx dan biss. Dan għaliex din it-triq kienu joqogħdu wkoll artisti li kienu jiġu Malta għal rappreżentazzjonijiet fit-Teatru Manwel.